Flimkien il-lejla għal ftit tal-ħin nimxu mad-Duluri ta' Marija. Qegħdin nagħmlu festa jekk nista' żejħilha hekk lil Marija Addolorata li baqgħet mixja ma' Rabbina sakemm ratu mdendel fuq salib tal-għowda minn xhur bejn żewġ ħallilin u wara 3 sigħat ta' agonija imut. Insemmulkom din hija xandira diretta minn Pjazza Indipendenza fit-Tokk ta' Għawdex li nsabu fil-Belt Victoria fejn ser inwaslulkom il-quddisa solenni mmexxija mill-isqof ta' Għawdex Anton Tewma fl-okkażjoni tat-tifkira devozzjonali ta' Marija Addolorata. Il-Knisja Kattolika fil-liturġija tagħha tiċċelebra id-Duluri fis-16 ta' Settembru. Hija tradizzjoni għażiża ħafna għall poplu tagħna illi il-ġimgħa ta' qabel il-ġimgħa l-kbira madwar Malta u Għawdex kollu isir il-quddies tal-festa devozzjonali tad-Duluri u wara pellegrinaġġ jew proċessjoni bix-xbija tagħha madwar it-toroq tal-lokal. Hawnhekk fil-Belt Victoria, il-belt prinċipali tal-Gżira Awċija,
huwa l-Isqof Dioċesani li jmexxi din il-qudiesa bis-sem ukoll tal-Fratellanza ta' Marija Dolorata, fratellanza antika illi tmur lura sew fi żmien u illi hija marbuta ma' din il-Knisja Għażiża ta' San Ġagbu, Knisja ċkejkna hawnhekk fil-tokk tal-Belt Viktorja. L-Isqof se jmexxi din il-qudiesa li se tkun animata bil-kant mill-Kor Dioċesan taħt id-direzzjoni ta' Dorien Portelli. Isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Fil-waqt li l-asafar qegħdin jinġabru lejn darhom, aħna wkoll naħsbu fid-dar li hemm tistennina, id-dar tal-Missier. Imma sakemm naslu hemm għandna mixja x'namlu. U din il-mixja fija wkoll it-taħbit u t-batija tagħha. Nitolbu llum lil Marija li mxiet il-mixja tagħna sad-dar tas-sema, il-mixja tagħha tal-fidi nitolbuha biex timlina bit-tama, bil-qawwa tal-fidi u bis-saħħa tal-imħabba matul it-triq imwera li għaddejjin minnha. Biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw kif jixraq din l-Ewkaristija, ejjew narfu ħtijietna u nitolbu lil Mulej ikollu ħnina minna. Nitolbu maħfra fl-imkien, nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena bnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emin, billi ħallejt mirijiet, ħtija tiegħi, l-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqadsa Marija dejjem Verġni, lill-anġli, lill-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-nubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen.
O Alla, intrit li jom ibnek tiqaf ħdejh u tbati miegħu waqt li kien imdendel fuq is-salib. Żombla mit-tibsa furidek kollha il-frott ta' dan l-emil tal-aġel u fit-tiba tiegħek kattru dejjem aktar minn jum għal ieħor. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix fi saltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel qari jippreżentalna lil waħda mill-eroini nisa tat-Testament il-Qadim, Ġuditta, illi wara li taqta' ras Oliferne tidħol rebbieħa lura f'pajjiżha. Hekk Marija hija l-eroina l-ġdida, Eva l-ġdida tat-Testament il-ġdid taħt it-tron ta' Kristu s-salib. Riċ kontra ir-rovina li kienet teddidna. Qari mill-ktieb ta' Ġuditta. F'dawk il-jiem, il-poplu kollu għal dan il-kliem baqa' mibluħ u baxxew rashom u bdew jaduraw lil Alla u ollew leħinhom għalenija u qalu: Imbirek int, o Alla tagħna, li llum ġibt fix-xejn l-edewwa tal-poplu tiegħek. U Żija qalilha: Imbirka int binti minn Alla l-għoli, imbirka fost in-nisa kollha tad-dinja, u imbirek il-mulej Alla li jagħmel is-smewwiet u l-art, li waslek biex tajt ras il-kap tal-edewwa tagħna. It-tama li kellek ma tejbqat minn qalb il-bnedmin, huma u jiftakru fil-qawwa ta' Alla. Jalla l-mulej jagħmel li dan ikun ta' tifħir għalik għal dejjem u jżurek b'kull ġid. Għax int ma bżajtx għal ħajtek meta rajt li l-pajjiżna batut, imma ħriġt tilqa kontra r-rovina li kienet teddidna u bqajt mixja dritta fit-triq ta' Alla tagħna. U l-poplu kollu wieġeb: Amen, Amen. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali ngħidu flimkien: it-tieba tal-mulej fuq kull ma għamel. Ħankabrek Alla tiegħi Sultan, u nbirek ismek għal dejjem ta' dejjem. Kull jum irrid imbirkek u nfaħħar ismek għal dejjem ta' dejjem. It-tieba tal-mulej fuq kull ma għamel. Nisel lil nisel isebbaħ emilek u s-seta tiegħek ixandru. Il-ġmiel u l-kobor tas-sebħ tiegħek iħabru u fuq l-ġubijiet tiegħek jitħattu. Il-qawwa tal-emejjel tiegħek tal-biża' ixandru u jien fuq l-emejjel kbar tiegħek nitħaddet. Twajjeb u ħanin il-mulej, idum biex jadab u kollu tieba. Twajjeb ma' kulħadd il-mulej, tjubitu fuq kull ma għamel. Tallem xi tfisser ubbidjenza u sar awtur ta' salvazzjoni ta' dejjem. Qari mill-ittra lil Lut. Meta kien jgħix fuq din l-art, Kristu offra talb u suppliki bleħenoli u bidmuh lil dak li seta' jsalvah mill-mewt. U kien mismuh minħabba fil-qima tiegħu lejn Alla. Qatt li kien iben tallem minn dak li bata xi tfisser l-ubbidjenza. U billi leħaq il-perfezzjoni sar awtur ta' salvazzjoni ta' dejjem għal kull min jisma' minnu. Il-kelma tal-mulej. Wissa bil-wieqa biex b'din l-okkażjoni naqraw il-frekwenza, is-sekwenza. U propju s-sekwenza se naqrawha bejn tnejn. Dis-sena qed nipprovdulkom anke l-pamflet
biex timxu fuq. L-ewwel waħda ngħidha jiena u t-tieni tgħiduha intom. Wieqfa kienet imbikkija l-om ħdem bina fid-tbatija fuq salib imdendel. Kemm dbatija f'qalb muġuwa li ma dwejja li jifnuha ħasset l-om minn birka. Qalb kull bniedem tħossa lija lill-om Kristu u kemm tibkija x'intaraħ dil-ħasra. Għadnu bit tal-poplu l-ħati lil Ġesu iratu jibati taħt is-swad bla ħniena. Ommu għajn ta' mħabba lija ġelni nħoss dik id-batija biex jiena nibki miegħek. Om qaddisa isma talbi dawk il-pjagi qedli f'qalbi tibna b'Ġesu imsalla. Den Ġesu nibki nubieti fis-salib nara ħtijieti sakemm ngħix dil-ħajja. Biex nimbirka qalbina u rimijaj din il-ħnina biex inħoss l-indima. Ġalni nħoss il-pjagi fija is-salib u kull tbatija u nissaffa b'demmu. Bis-salib fit-treq u għennisni u b'mewt ibnek ħarisni żommni sħiħ fil-grazzja. Faħdejn is-salib ta' Ġesu kien hemm ommu imsejna bil-fidi, qawwija fit-tama imħeġġa bin-nar tal-imħabba. Fis-silta tal-Vanġelu li se nisimgħu tixxandar mir-rettur tal-Knisja ta' San Ġakbu Dun George Borch, silta qasira mill-Vanġelu skont San Ġwan nassistu għal dak il-mument għażiż ta' Marija taħt is-salib ta' bina. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju imqaddes skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. Kien hemm wieqfa ħdejn is-salib ta' Ġesu. Ommu, oħt ommu Marija ta' Kleofa u Marija ta' Magdala. Mela kif Ġesu lemaħ lill-ommu u lid-dixxiplu li kien iħobb wieqfa ħdejja qal lill-ommu: Mara, hawn ibnek. Imbagħad qal id-dixxiplu: hawn ommok. U minn dak il-ħin id-dixxiplu ħada għandu. Il-kelma tal-mulej. It-tifħil lilek. Il-liturġija tal-kelma llum twaslet lilna minn membri tal-Fraternità Franġiskana ta' Ġesu Marija l-ewwel u t-tieni qari. U issa nisimgħu l-ħsieb ir-riflessjoni ta' Monsinjur Isqof. Marija kienet l-ewwel dixxieplu ta' Ġesu. U kienet l-ewwel dixxieplu tiegħu mhux biss għax kienet ommu, imma wkoll għax għażlet brida sħiħa bil-kapaċitajiet kollha tal-persuna tagħha li timxi skont kif jixtieq Ġesu. Skont kif xtaq Ġesu minnha. U dan eċitu b'mod speċjali fil-mumenti jibsa ta' ħajjita. Fit-tradizzjoni tal-Knisja nafu li kien hemm dejjem il-qima lejn dawn is-seba' mumenti illi fihom Marija
għexet id-batija. U bħala Marija tgħix id-batija kollha kemm hi li tista' tgħaddi minnha kull minn dakinhar sal-lum. Jekk ikollna nikkontemplaw l-ewwel dolur ta' Marija, niltaqgħu magħha quddiem xmun propju b'Ġesu tarbija fiħdana. U hawn nistgħu niġbru, nistgħu nikkontemplaw id-batijiet kollha li ġarrabhom marbutin mat-trobbija, maċ-ċkunija tat-tarbija tagħha. Kemm tensjoni, kemm dbatija, dawk l-ommijiet li jixtiequ li jkollhom tarbija u ma jirnexxilhomx minħabba raġuni jew oħra. Kemm tensjoni, kemm dbatija dik l-om li jkollha tarbija imma li jkollha diffikultajiet fit-tqala tagħha, kemm taqtih il-qalb, kemm diffikultajiet, kemm biżgħat, kemm tagħmiet, kemm tuħ ta' qalb. Imma id-batija marbuta mat-tarbija ma jiqfux sempliċement mat-twelejt mal-ħlas, imma jkomplu. Min jaf x'għad jiġri minn din it-tarbija. Id-diffikultajiet kollha marbuta mas-saħħa tagħha, id-diffikultajiet kollha marbuta mal-biża' mill-futur ta' din it-tarbija. Kemm għal dik li hija saħħa fiżika, kif ukoll għal dik li hija saħħa mentali, saħħa psikika ta' din it-tarbija, u llum iktar minn qatt qabel. Jekk ikollna nikkontemplaw it-tieni dolur ta' Marija, it-tieni mument ta' tbatija tagħha, niltaqgħu magħha taħrab ma' Ġuseppi ir-raġel tagħha lejn l-Eġittu. U hawn nistgħu niġbru dawk id-diffikultajiet kollha marbutin mat-teddejt għall-ħajja kemm spiritwali imma wkoll fiżika tat-tarbija tat-tifel jew tat-tifla. Kemm diffikultajiet sakemm din it-tarbija tistabilixxi ruħha b'mod speċjali fiżikament u fis-soċjetà. Kemm problemi, kemm ħsibijiet sakemm tibda l-iskola, kemm diffikultajiet sa x'ħin dik l-om tkun ċerta li b'xi mod jew ieħor din it-tifla dan it-tifel huma aċċettati minn sħaba mis-soċjetà. Kemm problemi, kemm ħsibijiet, kemm lieli mingħajr irqat tgħaddilhom anki ta' dak it-tifel jew ta' dik it-tifla anki fit-tfulija tagħhom. Imma din il-preokkupazzjoni tikber mat-tielet dolur ta' Marija. Meta Marija titlef lil Ġesu adolescenti u anki l-om sa ċertu punt trid titgħallem titlef lil dan bina adolescenti, lil din binta adolescenti. Fl-adolescenza it-tifel jew it-tifla joħorġu, jitbedu minn ħdan mis-sikurezza tal-familja u jibdew preokkupazzjonijiet wis ikbar tant illi nibdew ngħidu l-uġieħ tal-qalb u ħafna qar u ħafna ikbar mill-uġieħ tal-ġisem. Kemm dbati dik l-om għall-inċertezzi li toħloq l-adolescenza ta' bina jew ta' binta, il-ħbiberiji u x'juża jew x'tuża sustanzi illi jistgħu jagħmlu ħsara lil dan it-tifel jew il din it-tifla. Id-diffikultajiet marbuta mal-futur akademiku, jekk timxix il-qudiem jew le, jekk jimxix il-qudiem jew le fl-iskola, l-università, dak kollu li hu marbut maż-żożija, mal-adolescenza. U Marija tkompli fil-mixja tagħha umana u fil-mixja tagħha wara Ġesu. Bħalma kull om tkompli taffaċċja iċ-challenges, id-diffikultajiet, l-sfidi li ġej bit-trobbija. U nsibu lil Marija fir-raba' dolur tiltaqa' ma' bina fit-triq tal-Kalvarju. Kemm mumenti ma' wliedna żgħażagħ
jew fit-tarġa fl-għadba tal-ħajja adulta, kemm momenti ta' diffikultà jgħaddu minnhom, kemm dubji, kemm ħsibijiet jiġu dik l-om li kieku tixtieq tinfet fil-qalb u fil-moħħ ta' dak iż-żagħżugħ, ta' dak it-tifel jew it-tifla tagħha adulti, imma ma tistax għax ma jippermettulix. Kemm diffikultajiet fil-ħajja adulta, fil-bidu tal-ħajja adulta, marbutin ma' relazzjoni ta' żwieġ, relazzjoni ma' persuna oħra, diffikultajiet marbutin ma' djon li tfal tagħna jridu jieħdu, iż-żgħażagħ tagħna l-adulti tagħna jridu jieħdu biex jibdew il-ħajja tagħhom. Kemm dubju u diffikultajiet u beżgħat ikun hemm marbuta, ikollha dik l-om marbutin ma' żwieġ, ma' familja ġdida li t-tifel jew it-tifla tagħha qegħdin jibdew. Dawn nistgħu norbtuhom kollha kemm huma mal-laqgħa ta' Marija ma' Ġesu u tira l-Kalvarju. Il-ħames dolur li ġarrab Marija meta issib ruħha taħt is-salib ta' bina li qiegħed ibati, qiegħed imut. Issib ruħha helpless, mingħajr il-possibilità li tgħinu, mingħajr il-kapaċità li tagħmel xi ħaġa, sempliċement tassisti għad-tbatija ta' bina. Kemm tbatijiet ta' dan it-tejb iġarbu l-ommijiet anki fil-ħajja adulta ta' wliedhom. Meta jarawhom b'wiċċhom imnikket, jarawhom b'moħħhom imtaqqal, jarawhom b'qalbhom kibja, b'qalbhom imwera, b'qalbhom illi ma tafx kif se taffronta d-diffikultà illi qegħdin jaffaċċjaw fil-mument attwali ta' ħajjithom. Mod speċjali n-nanniet kemm ibatu meta jaraw lil ġenituri inkwetati minħabba l-ulied. Huma kollha tbatijiet illi l-om iġġarra u li Marija ġarbet fil-ħajja tagħha ma' bina Ġesu. Imma dawn id-tbatijiet ikomplu. Is-sitt dolur ta' Marija, Marija li fiħdana tilqa lil bina Ġesu mejjed. Kemm ommijiet jilqgħu fiħdanhom mhux biss lil binhom jew lil binthom fil-mewt fiżika tagħhom, kemm ħrief imutu qabel in-naċ anki fi żmienna minħabba elf problema u diffikultà. Imma mhux biss kemm ommijiet jassistu għal mewt spiritwali jew mewt psikoloġika ta' wliedhom. Kemm ommijiet jinkwetaw għax uliedhom adulti m'għadhomx jemmnu telqu għal kollox lil Alla. U kemm ommijiet jinkwetaw għaliex uliedhom adulti spiċċaw kważi ħajjejn mejtejn minflok jgħixu ħajja li ttajjar il-ħajja, ħajja pożittiva, dawn isibu ruħhom f'sitwazzjonijiet fejn jgħixu fid-dwejja, fin-nikel, fil-problemi, fid-diffikultajiet, biqtuħ ta' qalb. Imma wkoll l-ommijiet jaslu biex iġarbu anki l-esperjenza tal-aħħar dolur ta' Marija. Id-dolur tagħha meta tara lil Ġesu jgħib minn qudiema, meta Ġesu jiġi mitfun mejjed. Kemm ommijiet ukoll jgħixu din l-esperjenza diffiċli, din l-esperjenza terribbli li jridu jitfnu, li jridu jaraw lil binhom jew lil binthom imutu qabilhom u jgħibu minn din id-dinja mhux b'mod li huma kienu jistennew, imma ħafna qabel ma huma ħasbu li se tiġri xi ħaġa traġika bħal din. Dawn id-doluri kollha nistgħu nsibuhom fil-persuna ta' Marija. Però ejjew nagħmlu mistoqsija u nikkonkludu bir-risposta għal din il-mistoqsija. Kif għexet dawn id-tbatijiet Marija? Kif irnexxilha tgħaddi minn dawn il-widien imwera tal-ħajja? X'kien li żamm lil Marija? X'kien li ta' l-qawwa u l-għajnuna biex taffaċċja dawn is-sitwazzjonijiet li ħafna drabi aħna wkoll l-ommijiet jaffaċċjaw fil-ħajja tagħhom. L-ewwel qabel kollox ta' min jirrifletti ftit illi d-doluri ta' Marija, l-uġieħ ta' Marija qatt ma kien egoistiku.
Jekk tirriflettu ftejt is-seba' duluri kollha kemm huma, it-tbatija ta' Marija ikkawżata minħabba f'bina Ġesu. Tbatija ġeneruża, tbatija li tiġi mill-imħabba, mhix tbatija egoistika, imma tbatija meta tara lil xi ħadd ieħor li jitħobb għaddej mit-tbatija. U din diġà hija talima kbira lina lkoll. It-tbatija tal-Kristjan, it-tbatija tan-Nisrani, għandna kemm jista' jkun tiqaftejt fuq il-persuna tagħna nfusna. Għandna kemm jista' jkun niffukaw fuq it-tbatija tal-oħrajn, fuq l-uġieħ tal-oħrajn. It-tbatija tad-dixxiplu ta' Ġesu. Iva, tieqaf għal ftejt fuq dak li jiġri lilna, fuq dak li jiġri l-qalb tiegħi, it-tbatija li tiġri lili, it-tbatija marbuta mad-diffikultà fiżika jew psikoloġika tiegħi. Imma t-tbatija ta' Marija u t-tbatija tan-Nisrani trid kemm jista' jkun tkun iffukata fuq it-tbatija tal-ieħor. Għaliex? Għax hija tbatija mibnija fuq relazzjoni ġeneruża, fuq il-karità, fuq l-imħabba. Mhix xi ħaġa li tista' tgħinna jekk aħna nieqfu nikkompatixxu lilna nfusna. Mhix xi ħaġa li tista' tgħinna jekk aħna nieqfu niffukaw fuq it-tbatija tagħna u nistqarru kemm aħna msieken u nippruvaw nagħmluha ta' msieken b'tali mod li ħadd ieħor jikkumpatina, b'tali mod li ħadd ieħor tiġi ħniena minna. Mhix tbatija li tista' tgħinna la spiritwalment u lanqas psikoloġikament u inqas fiżikament. It-tbatija tan-Nisrani għandha tkun kemm jista' jkun iffukata fuq l-ieħor u fuq l-oħra, fuq dak li għaddej minnu l-ieħor, fuq dak li għaddejja minnu l-oħra. B'tali mod li naraw il-mulej kif qiegħed isejħilna biex ngħinu lil dak jew lil dejk. U meta ma ngħinux bħal Marija, ma' Marija, inkunu preżenti, nassistu sal-aħħar mument, sakemm bina Ġesu jgħid minn fuq wiċċ l-art bit-tama li jqum bit-tama tal-qawmien. Allura dan hu l-ewwel mod li tgħaddilna Marija, li tgħallimna Marija, li rridu nieħdu magħna llejla. Imma hemm mod ieħor importanti ħafna li Marija tgħallimna. Ma ninsewx li fil-bidunet ta' ħajjitha Marija tistqar lill-anġlu hawn il-qaddejja tal-mulej ħajkun minni skont kelmtek. Din il-kapaċità ta' Marija illi taċċetta li taqqat ir-rida tagħha mar-rida ta' Alla. Din il-kapaċità li ħafna drabi għalina insibuha daqshekk diffiċli, daqshekk kiebsa, daqshekk tqila. Din il-kapaċità ta' Marija bil-qawwa tal-Ispirtu tal-Alla li kien fija. Jalla tgħaddi għandna l-koll il-lejla u ngħidulu lil Alla kif qalet Marija u magħha hawnhekk il-qaddejja tal-mulej ħajkun minni skont kelmtek. Meta aħna naċċettaw, meta aħna nilqgħu, mhux biss il-kelma tal-Alla kif inhi miktuba, mhux biss is-sejħat li għamlilna l-mulej permezz tal-kelma tiegħu fl-Iskrittura, imma meta nilqgħu il-kelma tiegħu illi jew jibatilna li jew jagħtina ħajja fl-esperjenzi li aħna ngħaddu minnhom. Il-mod ta' kif nirreaġixxu għall-istorja tagħna, għall-esperjenzi ta' ħajjitna u għall-esperjenzi ta' dawk li nħobbu. Aħna wkoll il-lejla ma' Marija rridu ngħidu hawnhekk il-qaddejja tal-mulej ħajkun minni skont kelmtek. Jalla, din iċ-ċelebrazzjoni li ser nagħmlu, dan il-pellegrinaġġ li ser nimxu fit-toroq tagħna, jalla jħalli fina dawn iż-żewġ attitudnijiet ta' Marija. L-ewwel qabel kollox niffukaw iktar fuq it-tbatija ta' ħaddieħor, fuq it-tbatija tan-nies ta' madwarna biex nippruvaw ngħinuhom, inħobbuhom kif kienet fl-aħħar mill-aħħar it-tbatija ta' Marija, iffukata kollha kemm hi fuq bina Ġesu. U t-tieni lill-mulej anki jekk bit-tbatija, anki jekk biġlieda fil-qalb tagħna, anki jekk mhux faċli lill-mulej nidraw, nitalmu ngħidulu hawnhekk il-qaddejja tal-mulej ħajkun minni skont kelmtek.
L-omelija tal-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma f'din il-qudiesa solenni tat-tifkira devozzjonali ta' Marija Dolorata. Illum ġimgħa eżatt qabel il-ġimgħa l-kbira. Ħadna fi vjaġġ sabiħ lejn is-seba' duluri li tradizzjonalment niftakru fihom kollha mill-kelma ta' Alla li għaddit minnhom Marija, imma li fihom kollha tagħtina eżempju ta' kif inkunu bħala għaddejja tal-mulej anke fid-tbatija tal-umanità llum ukoll tant u tant bħal Marija Dolorata illi ibatu minħabba ċirkustanza jew oħra. Għaddejn is-salib ta' bina Ġesu, ħanaqsmu magħha n-niket li qiegħda ġġarrab f'qalba, aħna nitolbu l-Alla jagħtina l-grazzja li bħala nissieħbu ma' bina fid-tbatijiet tiegħu ħantemmu dak li unieqes mill-passjoni tiegħu għal ġid tal-Knisja. Nissieħbu mulej Ġesu, int li rid lill-ommok Marija tieqaf lejn is-salib u tbati miegħek, għati lill-Knisja tiegħek li tissieħeb miegħek fid-tbatijiet tal-passjoni tiegħek biex miegħek ukoll ikollha sem fil-glorja tal-qawmin għall-ħajja ta' dejjem. Ismana li tolbuk mulej. Mulej Ġesu, inti rid lill-ommok Marija ħdejn is-salib iġġarrab weġġat kbar f'qalba, tarak vittma tal-kefrija tal-bnedmin. Eħles bil-kefrija u kull xorta ta' vjolenza tant bnedmin li qed ibatu fid-dinja għal ġustizzja u l-verità. Ismana li tolbuk mulej. Mulej Ġesu, inti rid lill-ommok Marija iġġarrab dwejja kbar tarak imsallab minħabba dnubiet il-bnedmin, anqal qlub il-mitinbin biex iqumu mill-miżerja li fiha jinsabu u jersqu lejk nidma u sobina jitolbuk mafra u ħnina. Ismana li tolbuk mulej. Mulej Ġesu, inti rid lill-ommok Marija wara tiġrib tal-passjoni tiegħek iġġarrab ferħ kbir, tarak imqajjem mill-imwiet, qajjem għall-lena ta' dejjem lil-qaddej tiegħek u lil-ħutna l-mejtin li tul ħajjithom fid-dinja issieħbu ma' ommok Marija fid-duluri tagħha. Ismana li tolbuk mulej. Mulej Ġesu, inti rid lill-ommok Marija kuħdejk intu tbati u tmut fuq is-salib għal-fidwa tagħna. Ħatkun magħna bħalhom l-aktar ħanina fit-tiġrib u l-hemm kollu li jiġi fuqna tul ħajjitna fid-dinja. Ismana li tolbuk mulej. Mulej Ġesu Kristu ibn Alla l-ħaj, fuq is-salib intajtna lill-ommok Marija biex tkun omna. Ħatiħu ħsiebna aħna għaddejjin mill-widien mudlama ta' din id-dinja biex naslu fil-merat ta' dejjem. Int li tgħix mis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Fil-waqt li issa resqu l-offerti tagħna lejn l-altar ta' sagrifiċċju bil-kodba li provdejnielkom inkantaw mal-kor in-numru 2 kolni kemm Salib
ġejti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqadsa kollha tiegħu. Għamel mulej li jinnar tal-Ispiritu Santu isaffi l-offerta tagħna biex permezz tas-sagrifiċċju tal-artal li fih tissieħeb il-Verġni Alla nubietna jitħassru u jinfetħilna l-bieb tas-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Nissuħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u hekk. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Int fil-kobor tal-erf tiegħek biex iġġedded il-familja kollha tal-bnedmin, rid li l-Verġni Marija tieqaf ħdejn is-salib, Eva ġdida ħdejn is-salib ta' Adam il-ġdid. Biex tikli bis-seta tal-Ispiritu Santu saretom Kristu, issa b'don ġdid tat-tieba tiegħek issir sieħba fil-passjoni tiegħu. U dik li ma ġarbitx l-ġieħ tal-ħlas meta tagħtu t-twelid, issa ġarrab uġijiet kbar biex tagħti twelid ġdid lilna għalik. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u d-dominazzjonijiet intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla eda. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qudusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam tal-id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ġisem imqaddis ta' Ġesu imsammar għalija fuq is-salib. Jiena nħobbok u nadurak, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Hekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal-id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Demm imqaddis ta' Ġesu imċarċar għalija fuq is-salib. Jiena nħobbok u nadurak, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna b'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu.
Iftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Isfijiet u mal-Ministri kollha tiegħek. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk u għati li lna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Fl-imkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, il-Qaddisin kollha li jiexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Matul ir-Randan kollu kellna magħna membri tal-Fraternità Franġiskana Ġesu Marija minn Malta li kienu qegħdin jagħmlu b'mod moħbi outreach, jitkellmu man-nies fil-postijiet tad-divertiment, fil-bars, fil-pjazzezz, fil-postijiet tax-xiri, jitkellmu fuq Ġesu. Kull lejla qegħdin hawnhekk fostna dawn il-membri biex flimkien magħhom u huma flimkien magħna nitolbu ħalli din il-missjoni li huma għamlu u li se jkomplu jagħmlu f'dawn il-ġranet tħalli l-frott fil-gżira tagħna, tħalli l-frott mod speċjali f'dawk li m'għadhomx iħossuhom iktar ulied tal-missier. Żgur li hija xewqa kbira fil-qalb ta' Marija li l-kol kemm aħna ili għal-om li l-kol kemm aħna nagħmlu esperjenza profonda tal-fatt li aħna ulied li għallu missierna. Ejju nduru lejn il-missier tagħna tas-sema u fil-waqt li nitolbuh għalina l-koll ngħidulu bil-kliem ta' Ġesu. Inkantaw flimkien. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Jekk jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi tħarix lejn dnubitna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatti jaslimu laqda li jintrit fija, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Dan hu l-ħaruf tal-lam, dan hu Ġesu li jerfa' fuq l-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħolix li tidħol tagħmma taħt is-saqaf tiegħi, ejn biss kelma waħda u r-roħ tiegħi tisfam fejqa. Dan huwa l-mument għażiż ta' tqarbin imqaddes, il-mument li fih dawk preżenti fiżikament tal-ċelebrazzjoni tal-Quddisa tal-lejla f'din il-festa għażiża ta' Omna Marija Addolorata jirċievu sagramentalment lil Ġesu Ewkaristija. Is-sagrament tal-Ewkaristija, il-mejda ta' tqarbin hija l-mejda tal-komunjoni, il-mejda illi il-ġisem ta' Kristu illi jaslilna minn fuqha jaqadna l-koll flimkien bħala familja waħda. U għalhekk f'dan il-mument inħossuna maqudin anki magħkom is-semmija u telespettaturi illi minħabba iċ-ċirkustanzi tagħkom ma tistgħux tkunu preżenti anki jekk tixtiequ għal qudiesa fiżikament. Wal mument illi fih aħna nitolbu għalikom u intom tagħmlu fil-qalb tagħkom tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti nsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma la darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jien niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba lik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Amen. Maria
dinja int, Verġni Marija, għaliex mingħajr ma tawk il-mewt ksibt il-kuruna tal-martirju wieqfa ħdejn is-salib tal-mulej. Kliem mill-antifona ta' wara tqarbin għal din il-qudiesa illi qed niċċelebraw il-liturġija tagħha llejla, il-qudiesa li wieħed isib fil-Missal Marjan, missal li fih ħafna testi liturġiċi sbieħ li l-Knisja tissuġġerixxi għal qudies f'okkażjonijiet differenti ta' matul is-sena illi jiċċelebraw lil Omna Marija. Din hija t-tieni qudiesa bit-tema il-Verġni Mqazza Marija ħdejn is-salib tal-mulej. Inkomplu ninaqdu f'dan il-mument ta' talb, animat ukoll permezz tal-kant mill-kor dioċesan, illi kif jiġri f'kull parroċċa f'Malta u f'Għawdex f'dan il-jum għażiż, jiġbor tant u tant fidili insara illi iħossu li b'xi mod jidentifikaw ruhom ma' dan il-misteru ta' tbatija illi fih Marija hija l-ewwel waħda illi tissieħeb fis-salib fil-fidwa ta' bina Ġesu. Minn hawn ftit tal-mumenti oħra, il-poplu miġbur hawnhekk għal din il-qudiesa fil-pjazza prinċipali tal-Gżira Ewċija sejjer jimxi wara Marija Dolorata, ġest simboliku sabiħ illi juri mhux biss id-devozzjoni tagħna lejn din l-om, imma wkoll ix-xewqa tagħna illi naqsmu fid-duluri tagħha. Fadal l-aħħar ftit momenti miċ-ċelebrazzjoni ta' din il-qudiesa il-lejla hawnhekk quddiem il-Knisja ta' San Ġagbu, knisja li għalkemm dedikata il wieħed mill-Apostli tal-Mulej, imma hija ċentru ta' devozzjoni lejn Marija Dolorata, ġbija tagħha, ġbija illi ilha żejjen il dan it-tempju sa mill-seklu 19, bidu tas-seklu 19, xbija illi hija fiċ-ċentru ta' dan il-pellegrinaġġ penitenzjali li lejla jimxi mat-toroq tal-Belt Victoria, xbija li tiġbed tant devoti matul is-sena kollha, imma b'mod partikolari f'dawn il-jiem li waslu għal festa devozzjonali tagħha. Fil-fatt f'dawn il-ġranet f'din il-Knisja saret ukoll is-settina tad-duluri. Ħares mulej lilna għaddejja tiegħek li tmajtna bis-sagrament tal-misteru tal-Eid. Aħna nagħmlu t-tifkira tal-Verġni Marija fin-niket tagħha. U għatina li jkollna semm il-qawmin ta' Kristu mill-imwiet. Aħna nerfgħu kull jum warajh is-salib tagħna u li jgħix jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. Mijek ukoll. Iberikkom, iħariskom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej, nroddu ħajr lill-Alla. Issa nibqgħu fostna bil-qiegħda sakemm l-eċċellenza tiegħu flimkien mas-saċerdoti eħju ruħhom sabiex nieħdu sehem f'dan il-pellegrinaġġ filwaqt li jakkumpanjana il-kor tagħna illejla. Grazzi tal-ġenerożità tagħkom fil-ġabra li għamilna b'risk l-ispejjeż. Salib in
Il-kor jerġa' janima dan il-moment bejn il-quddisa u il-proċessjoni li sejra toħroġ minn hawn ftit tal-ħin ieħor billi kanta il-kliem sabiħ ta' din is-sekwenza ta' Marija Addolorata li hija waħda mit-teżori spiritwali tal-letteratura spiritwali sbieħ illi l-Knisja toss fit-tradizzjoni tagħha. Sekwenza li l-Knisja tpoġġi tinkludi fil-liturġija tas-16 ta' Settembru it-tifkira liturġika ta' Marija Addolorata, imma naturalment nisimgħu titkanta mill-ġdid bosta drabi f'dawn il-ġranet tar-Randan u l-ġimgħa mqazza. Versi li jenuna nikkontemplaw iġbija l-figura ta' Marija Addolorata li narawha f'ħafna mill-knejjes tagħna fl-istatwi li jiffurmaw parti mis-set tal-vari tal-ġimgħa l-kbira, l-vari tal-Passjoni. B'żewġ modi b'mod partikolari, jew fil-qagħda klassika li jippreżentawlna wkoll il-Vanġeli, smajna fil-Vanġelu tal-lum, jiġifieri dik ta' Marija wieqfa taħt is-salib, mhix biss pożizzjoni fiżika imma wkoll turi determinazzjoni tagħha illi b'fidi kbira tibqa' ma' bina sal-aħħar mument. Imma mbagħad hemm ix-xbija l-oħra forsi iktar tradizzjonali illi hija dik ta' Marija bil-ġisem mejjed ta' bina f'ħoġora wara li niżluh mis-salib u wkoll hekk wieħed mid-duluri mis-seba' duluri illi aħna nikkontemplaw. U propju hija xbija illi tfakkarna fil-famuża Pietà ta' Michelangelo li wieħed jista' jara fil-Bażilika ta' San Pietru fil-Vatikan. Hemmhekk tidher aktar l-om illi qiegħda tagħti l-aħħar żejla ta' mħabba lil bina illi min jaf kemm ġarret fi ħdana wara li ġarritu f'ġufa bħala tarbija. U qed iġġorru fil-qalb tagħha għaliex insibuha issegwi l-Ministeru ta' Bina Ġesu bħala l-ewwel dixxiplu tiegħu. Diversi rakkonti tal-Vanġelu illi ifakruna fil-preżenza ta' Marja fil-Ministeru Pubbliku ta' Bina Ġesu. Imma mbagħad b'mod partikolari dawk il-momenti tqal għal Marja bħalma jkunu għal kolom li tara illu li jibatu x'inhi timxi wara Ġesu it-triq tal-Kalvarju. Anki il-Via Sagra tradizzjonalment għalkemm ma naqrawx eżatt hekk fil-Vanġelu imma nafu b'dan għax kienet taħt is-salib fuq il-Golgota, tfakkarna fil-laqa jew tippreżentalna il-laqa ta' Marija ma' Ġesu huwa u jerfa' is-salib. Xena illi wieħed jiftakar tajjeb ħafna wkoll minn films dwar il-passjoni bħal huwa dak The Passion of the Christ ta' Mel Gibson. Kif dawk preżenti hawnhekk fil-pjazza qegħdin jiġu imfakra, issa jibda il-pellegrinaġġ penitenzjali li jmexxi l-isqof tradizzjonalment hawnhekk fil-Belt Victoria, proċessjonijiet u pellegrinaġġi bħal dawn il-fuq minn 40 wieħed qegħdin isiru fl-inħawi kollha fil-diversi rħula u lokalitajiet ta' Malta u Għawdex, dan huwa wieħed minn dawk prinċipali biex ngħidu hekk joħroġ hawnhekk fil-Belt Victoria minn din il-Knisja ċkejkna ta' San Ġagbu bis-sem tal-fratellanza illi issa tot il-fuq sew minn 300 sena. Il-fratellanza tad-Duluri waħda mill-eqdem fratellanzi illi għandna fil-Gżira Awċija, naraw il-membri tagħha illi jkunu l-ewwel li jimxu f'din il-proċessjoni wara l-istess standard tal-fratellanza dik il-konfratija kolur kafellatti bil-muzzetta sewdenija illi propju jakkumpanjaw ukoll l-isqof li jerfa' salib u jimxi fil-parti tal-bidu ta' din il-proċessjoni. Wara l-vara ta' Marija Addolorata, mijiet ta' Awċin jinaqdu f'dan il-moment għażiż ta' talb. Waqt li minn din il-pjazza jitmexxew ukoll momenti ta' riflessjoni u kant illi daw kollha li jimxu wara l-proċessjoni mat-toroq tal-Belt Victoria jkunu jistgħu jipparteċipaw fihom u jsegwu grazzi għal sistema tas sound illi tkun intramat mat-toroq prinċipali. U kif tistgħu taraw fuq l-screens tagħkom żgur din il-proċessjoni issa
tibda mixja bil-mod il-mod u fil-fatt timxi minn qudiem il-Knisja ta' San Ġagbu għannaħa illi tieħu għal-Pjazza San George. Minn hemmhekk imbagħad il-proċessjoni tgħaddi bit-toroq dojoq ta' wara il-Knisja Parrokjali ta' San George u tiżbokka mill-ġdid fit-triq Vajrinġa biex minn hemm tkompli ir-rotta tradizzjonali biex ngħidu hekk tal-proċessjonijiet prinċipali hawnhekk fir-Rabat ta' Għawdex li minn triq ir-Repubblika terġa' twassala għal Pjazza Indipendenza fejn fl-aħħar ta' dan il-mument għażiż tingħata wkoll il-barka Ewkaristika. Aħna maħniex se waslulkom il-proċessjoni kollha kemm hi, naturalment, imma biss il-bidu tagħha, tluq tagħha hawnhekk minn Pjazza Indipendenza. U mbagħad nistedulkom tkomplu takkumpanjaw il-Omna Marija fit-talb. Tingħat ukoll il-Via Matris, propju dawn is-seba' doluri ta' Marija. Omna Marija ġarbet bosta doluri. Sa minn meta l-isnet li jiva tagħha lill-Alla għas-sejħa li jagħmlilha permezz tal-Anġlu Gabriel hija għażlet li timxi fit-triq tas-salib ma' bina Ġesu. Permezz tal-kliem hawnhi ommok li qal fuq is-salib, Ġesu jqiegħed lil kull wieħed u waħda minna taħt il-protezzjoni materna ta' Marija. Illum f'dan il-jum għażiż ta' tifkira, Marija qed tiġi ppreżentata lilna bħala l-mudell ta' kif aħna l-insara għandna ngħixu d-tbatija tagħna faqda ma' Kristu. Ejjew għalhekk fil-waqt li nimmeditaw is-seba' doluri ta' Marija, nissiebu magħha fit-triq kollha sofferenza tagħha minn Nażaret sal-Kalvarju. Fil-waqt li nimxu flimkien ma' Omna Marija, it-triq tas-salib, niftakru li permezz tal-qawmiem il-imwiet ta' Ġesu, il-mewt ġiet mirbuħa darba għal dejjem. Niftakru li fil-qawmiem il-imwiet ta' Ġesu, id-tbatija ħadet sens ġdid, għax issa saret il-mezz privileġġjat biex nilħqu is-saltna tas-smewwiet. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. O Alla, meta ibnek intrefa fuq is-salib, intrid li jommu tieqaf ħdejh u tbati miegħu. Għati lill-Knisja tiegħek li tissieħeb mal-Verġni Marija fil-Passjoni ta' Kristu biex flimkien magħha tieħu sehem ukoll fil-qawmien tal-istess Ibnek Ġesu Kristu Siedna. Amen. L-ewwel dolur. Marija Santissima tilqa bil-fidi il-profezzija ta' Xmun. Inqimuk o Marija u nberkuk. Għax bid-doluri tiegħek inti sseħibt ma' Kristu fil-fidwa tagħna. Mill-Vanġelu skont San Luqa. Marmela fit-tempju nqanqal mill-Ispirtu u xħin il-ġenituri daħlu bit-tarbija Ġesu biex jagħmlulu dak li kienet trid il-liġi. U għalaqgħu fuq dirajh, birek il-Alla u qal, issa osid tista' tħalli l-qaddej tiegħek imur fis-sliem skont kelmtek, għaliex għajnejja jaraw is-salvazzjoni tiegħek li jint ħejjejt għall popli kollha, dawl biex idawwal il-ġnus u glorja tal-poplu tiegħek Iżrael. Missieru ommu baqgħu mistaġba b'dak li kien qiegħed jingħad fuqu. Xmun berikom u qal lill-Ommu Marija, ara, dan se jġib il-waqa u l-qawmien ta' ħafna f'Iżrael, se jkun sinjal li jmeruh, u inti wkoll sejf jinfidlek ruħek biex jinkixfu l-ħsibijiet moħbija fil-qlub ta' ħafna. Għax kienet maquda ma' bina f'kollox, il-Verġni Marija kellha taqsam miegħu ukoll id-tbatija. Batit taraħ miċħud, mhux mifhum, majjar u nwassal għal-mewt ħarxa. Marja, l-ewwel dixxieplu tal-mulej, għenna biex bħalek nilqgħu l-istedina ta' ibnek, sabiex nerfgħu salibna kuljum u nimxu warajh, u li huwa triq il-verità u l-ħajja. Għal kull invokazzjoni nwieġbu itlob għalina. Imqazza Marija, itlob għalina. Qaddisa Omm Alla, itlob għalina. Omm il-mislub,
Itlob għalina. Om ta' qalbek minn fuda, Itlob għalina. om mill-feddej. Itlob għalina. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk int fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk int fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk int fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. It-tieni dulur. Marija Santissima taħrab lejn l-Eġittu biex issalva lil Ġesu. Inqimuk o Marija u imberkuk. Għax bid-duluri tiegħek inti sseħibt ma' Kristu fil-fidwa tagħna. Mill-Vanġelu skont San Mattew. Meta telqu, der anġlu tal-mulej f'ħolma l-Ġuseppi u qallu: Qum, ħu miegħek lit-tifel u l-ommu u aħrab lejn l-Eġittu. Ibqa' hemm sa ma ngħidlek jiena, għax Erodi se jfittex lit-tifel biex joqtlu. Ġuseppi qam, ħa miegħu lit-tifel u l-ommu bil-lejl u telaq lejn l-Eġittu. It-tifel huwa msemmi ma' ommu, Ġesu u Marija huma msemmija flimkien. Lit-tifel u l-ommu huma espressjoni li l-Evanġelista juża aktar minn darba f'ħin qasir. M'hemmx Ġesu mingħajr Marija,
m'hemmx Marija mingħajr Ġesu. F'mument ta' tbatija bħalma hija l-ħarba minn pajjiżhom minħabba t-teddida ta' Erodi, din l-għaqda tkompli tissaħħaħ. Marija, faraġġ tal-migranti, idħol għalina sabiex meta nħossuna li tlifna kull direzzjoni fil-ħajja u medda mill-ispirtu tal-ħażen ma naqtgħux qalbna, iżda f'dawk il-momenti insaħħu r-rabta tagħna ma' Kristu. Omm il-mifdija, Itlob għalina. Omm il-ħajjin, Itlob għalina. Omm id-disċipli, Itlob għalina. Verġni ubbidjenti, Itlob għalina. Verġni li tajt qalbek, Itlob għalina. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. U kif tistgħu taraw fuq il-monitors tal-screens tagħkom, issa Pjazza Indipendenza żvojtat mill-nies illi inġabru kollha wara l-istatwa Aziza ta' Marija Dolorata, statwa li nfakkar inġabet minn Munich fil-Ġermanja fl-1879 u tgawdi ħafna devozzjoni. Statwa li issa qiegħda tinġar mat-toroq prinċipali tal-Belt Victoria waqt li l-kor u s-seminaristi ikomplu janimaw dan il-moment ta' talb il-Via Matris. Bħalma għandna l-Via Sagra, il-triq tas-salib, għandna l-Via Matris, jiġifieri it-triq tal-Om, illi tenna nikkontemplaw is-seba' momenti prinċipali fil-ħajja ta' Marija fejn hija ġiet mifnija bis-sejf tad-dulur, dak is-sejf illi kien ħabrilha il-profeta Xmuni, xwejjaħ Xmuni fil-preżentazzjoni ta' bina Ġesu fit-Tempju. Dawn is-seba' duluri nfakkar huma l-ewwel il-profezija ta' Xmun li għadna kemm semmejna fit-Tempju ta' Ġerusalem meta ppreżentat lit-tarbija Ġesu,
il-ħarba lejn l-Eġittu għax Erodi kien qed ifittex li joqtlu, it-telfa ta' Ġesu fit-Tempju ta' 12 sena meta għamlu 3 ijiem u 3 lili ifittxuh, u mbagħad immorru għal mumenti tal-Passjoni, Marija li tiltaqa' ma' Ġesu fit-triq tas-salib, Marija illi tara li Ġesu jiġi imsallab u jmut wara 3 sigħat ta' agonija fuq is-salib, Marija illi tilqa' għal darbohra fi ħdana il-ġisem ta' bina mhux iżjed ħaj imma mejjet, u il-pina kbira ta' din l-om illi tara li l-bina jiġi mitfun quddiem għajnejha, bina ta' 33 sena u magħluq f'dak il-qabar. Però niftakru din il-Via Matris illi issir ħaġa waħda mal-Via Crucis, it-triq tas-salib, ma tispiċċax, imma issir parti wkoll mill-Via Lucis, it-triq tad-dawl, Marija illi fil-qalb tagħha hija mimlija bit-tama u bil-fidi illi dan bina kif kien qal għad iqum mill-mewt. U b'dawk il-ħsibijiet noqorbu lejn tmiem ix-xandira tal-lejla, xandira diretta li wassalnilkom minn Pjazza Indipendenza, it-tokk tar-Rabat ta' Għawdex, fejn l-Isqof Anton Tewma mexxa qudiesa solenni fit-tifkira devozzjonali ta' Marija Addolorata, ġimgħa qabel il-ġimgħa il-kbira. U issa qiegħed imexxi wkoll il-pellegrinaġġ penitenzjali bl-istatwa tad-Duluri mat-toroq tal-Belt Victoria. Aħna se nagħlqu din ix-xandira billi naqralkom poeżija. Poeżija li nkitbet għall-okkażjoni din is-sena minn Kavallier Joe Mattard bl-isem Insellmu lil Marija Addolorata. Bil-kliem ta' din il-poeżija nixtiequlkom minn qalbna il-kumplament ta' lejla tajba u nawgurawlkom għal mixja sabiħa ta' din il-ġimgħa mqazza li bdejna llum diġà imma nibdew liturġikament nhar il-ħadd li ġej f'ħadd il-Palm. Illum iltqajna f'dan il-misraħ biex insellmu lil Marija magħha nimxu t-triq kollha imżewqa b'hemm u tbatija. Min qatt jasal biex ifisser kemm batiet din l-om tagħna mixja mnikta wara bina biex mifdija fis tarana. Bdiet is-sofri sa mill-bidu. Tara l-bina ġo maxtura, infisqi ġewwa ftit ħrieqi, ħin jalanġli dlonk ta' dura. 30 sena tgerbu taru, u bina telaq mid-dar, mat-toroq jiġri u jiterraq sa mal-ħin wasal u sar. Waqa' fidejn l-edewwa li għal-mewt ikkundannawh u ġarrab l-aħrex passjoni fuq u besqu it-torturawh. Lilu waslu fuq il-Golgota, fuq salib samruħ salbuħ, wara 3 sigħat imdendel blanza kifra dlonk nifduħ. Hemm kienet dillom mimnikta b'qalba mnifda bid-dulur, tibki tolfoq dmuħ ix-xerret, lemmin se taqbad id-dur. Salluma għada dillom tbati, meta lil-bina noqsuh, hekk kif aħna fidnu b'naqgħu u mill-ġdid aħna nsalbuh. Inweduk, ħelwa Marija, li maħniex sejrin noqsuk, għaddel tibnek sejrin nejxu u mħabbitna il-koll nruk. Il-lejla tajba lil kulħadd, fakrukom biex tkunu magħna l-ħadd li ġej għal ċelebrazzjoni ta' ħadd il-Palm fil-għodu mill-Knisja Katedrali u fil-għaxija għall-lezzjon divina mis-Santwarju ta' Pinu. Insellmulkom.